L-aħħar ċifri ta' Jobs Plus juru kif sal-lum huma 2730 il-persuni reġistraw għax-xogħol. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona u ċ-Chairman ta' Jobs Plus Clyde Caruana, b'reazzjoni għall-istatistika tal-Eurostat sal-erba' li kkonfermat kif l-aħħar kwart tas-sena li għaddiet pajjiżna kellu l-aqwa tkabbir fl-impjiegi fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. B'hekk għal 4 snin wara xulxin, Malta kellha l-ikbar rata ta' tkabbir fl-impjiegi fl-Unjoni Ewropea. Statistika li fi kliem il-Ministru Chris Cardona hija konferma ta' kemm l-istrateġija ekonomika tal-Gvern qed taħdem, qed tasal għand kulħadd u l-ġid se jkompli jitkattar. Kellna l-possibilità illi illum niksbu riżultat aktar minn doppju ta' dak illi qed jiġri fl-Unjoni Ewropea, iktar minn doppju tat-tieni pajjiż illi kellu rata ta' employment fl-Unjoni Ewropea u naħseb jekk nibqgħu mexjin. B'dan ir-ritmu iċ-challenges se jkollna biex ikollna biżejjed persuni Maltin u Għawċin biex jitlu fid-dinja tax-xogħol. Sfida li dwarha tkellem ukoll iċ-Chairman ta' Jobs Plus li nnota kif id-domanda l-ħaddiema barranin fil-qasam tax-xogħol qed tikber b'mod esponenzjali. Fil-waqt li fl-ewwel xarejn ta' sena l-oħra d-domanda kienet sa 1200, fl-ewwel xarejn ta' din is-sena laħqet kważi l-2000. Caruana semma wkoll miżuri li ttieħdu fl-aħħar snin li fil-fema tiegħu għenu biex nies minn kull faxxa u spettru ta' soċjetà kienu inċentivati jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Ewlenin fosthom il-miżura ta' Childcare Centers b'xejn. Fil-waqt li fis-sena 2013 kien hemm madwar 18% tal-familji li kellhom tfal taħt 3 snin li kienu qed jagħmlu użu miċ-childcare, dan in-numru se tela kważi għal nofs il-familji. Riżultati li jpoġġu lil Malta bħala l-aqwa fl-Ewropa f'dak li joħol inta l-impjiegi u fost dawk bl-inqas rata ta' qatt.